O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa, Sor Agostinjana nsellimlek u nilqek għat-tieni programm tagħna ta' qari spiritwali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Santa Rita, nitolbok tenni biex inħares lejk lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt il-mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agunija li huwa ġarrab l-imħabba għalina. Għamel li b'talbek anki jien nkun kapaċi niflaħ għal kull dbatija ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int Santa Rita. Illum eżis semmija nitkellmu dwar id-dokumenti oriġinali li nibbażaw fuqhom il-ħajja ta' Santa Rita. Ħajjita il-leġġenda jew storja. Santa Rita ta' Kaxja fuq nkitbu kodba xi wħud minnhom sar oħrajn twal b'tant affarijiet li xi drabi kienu jiġu vvintati u għalhekk jitqisu leġġendi. Kien hemm min qal li l-ħajja kollha ta' Santa Rita hija leġġenda, imma dan mhux minnu. Il-ftit dokumenti li jeżistu huma biżżejjed biex nibnu l-figura ta' din il-mara umli u fl-istess waqt straordinarja li kellha mal-medda ta' żmien tiġi magħrufa għal qdusija tagħha mad-dinja kollha, kemm nisranija u kemm mhix. Min-naħa l-oħra l-kantiku tal-Magnificat jiżgurana li il-ġenerazzjonijiet fil-Magnificat isejħu bil-kelma ħinja lil min lil dawk li għaddew il-ħajja tagħhom fil-moħbi u fl-umiltà. Alla jolli lill-umli u jbaxxi lill-kburin. Hemm bżonn ngħidu wkoll li l-istorja ma tantx kienet ġeneruża mal-qaddisa ta' Kaxja. Ma għandna l-ebda ħjien li nkiteb xi ħaġa fi żmienha fejn il-kittieb ikun jista' jbill il-pinna tiegħu. U għadnub, għax kieku konna nkunu nafu iżjed bir-reqqa fuq l-umiltà u l-kobor tar-ruħ ta' din il-mara li tant soffriet imma maquda mal-imħabba tas-salib ta' Ġesu għarfet toffrilna l-eżempju kif id-batija tista' tiġi mejxa fit-tama tal-qawmien mibdula f'offerta sabiħa lill-Alla ħajtek tista' tiġi mejxa fit-tama tal-qawmien. Għalkemm nafu l-istorja mqalba ta' dak iż-żmien li fiha Rita għexet ngħidu aħna x-xiżma fil-Knisja Kattolika mill-1487 sa l-1417 u s-sitwazzjoni soċjopolitika tal-Komun ta' Kaxja jibqa' l-fatt li tagħha ftit għandna dokumenti storiċi. B'xi mod jew ieħor
Ippruvajna insibu xi ħaġa li titkellem fuq is-sorjiet tal-Monasteru ta' Santa Marija Maddalena, konsorelli ta' Rita. Ħsibna li hawnhekk forsi niġbru xi informazzjoni fuq il-qaddisa la darba għexet għal madwar 40 sena fil-monasteru. Kienet ħaġa strampa, ma nstab xejn. Dar iżjed stramp dak il-fatt li ma nstab xejn ukoll għax l-Agostinjani fil-Kunvent ta' Sant'Ugustin kienu nies kolti, mobbija bit-tradizzjonijiet reliġjużi, promoturi veri tal-formazzjoni fil-fidi, fil-kultura. Ma jista' jkun li kemm il-patrijiet u kemm is-sorjiet kienu ħasbu u fasslu l-ħajja ta' oħtom li kienet diġà meqjusa qaddisa mill-poplu meta kienet għadha ħajja. Imma jista' jkun li kollox inqered mat-terremoti li ġraw. Nafu żgur li l-ewwel passi storiċi imorru għall-1457 meta l-mirakli li Alla ħadem permezz tal-interċessjoni tal-qaddisa kienu bdew jitniżlu minn notari. Imma fejn spiċċa l-ewwel miraklu miġbur minn notar Domenico Di Angelo fis-sena 1457. Quddiem dan il-vojt ma nistgħux ħlief nirrassenjaw ruħna u nfittxu għalhekk li nifhmu xi ħaġa iżjed billi nivvalutaw id-dokumenti li jeżistu ta' kull natura li jistgħu ikunu. X'dokumenti insibu u li ma huma li jkellmuna fuq Rita ta' Kaxxja. Dawn huma dokumenti li sa nsemmi li jixħdu dawl fuq il-qaddisa tagħna. Ta' importanza kbira hija il-kassa solenne se nsiru nafu x'inhi. Dan is-sarkofagu nifhmu x'inhu sarkofagu u speċi ta' kaxxa jew tebut. Issa tebut mhux kif nafuh aħna, tebut ikun imdawwar bil-ħġieġ, kont tista' tara l-persuna minn ġewwa u għalhekk sejħula il-kassa solenne. Hemmhekk fiha tpoġġa il-ġisem bla mittifes ta' Santa Rita fis-sena 1457. Id-devoti li jżuru Kaxxja jistgħu jammiraw il-ġmiel ta' dan is-sarkofagu. Din il-kaxxa solenne sabiħa li jinsab fiċ-ċella fejn għexet Santa Rita bħala soru fil-monasteru ta' Santa Marija Maddalena sal-ġurnata tal-mewt tagħha. Dan is-sarkofagu li għadna tebut sabiħ imdawwar biħġieġ u mpitter kemm minn barra u kemm minn ġewwa. Fuq il-parti ta' quddiem naraw it-tlet figuri ta' Santa Marija Maddalena, Kristu fil-qabar u Santa Rita. Fuq latu naraw lil Santa Rita fuq is-sodda tal-mewt tagħha. U ta' importanza li ma bħala hija kitba li nsibu eżatt wara ras il-qaddisa fuq in-naħa tal-lemmin tal-latu. F'din il-kitba naqraw sintesi ta' ħajjita. Fit-tmiem din il-kitba eżattament fit-tarf ta' isfel tidher id-data 1457 u
u studjużi jsostnu li din mhix id-data tal-mewt tal-qaddisa, iżda hija d-data ta' meta kien sar u tpitter dan is-sarkofago li laqa fih il-ġisem mhux korrott ta' Santa Rita. Dan l-epitafju, sa l-epitafju huwa il-klim sabiħ li ġie mnaqqax fuq it-tebut. Tabdan it-tebut sabiħ fej poġġew li Rita. Dan l-epitafju huwa tassew xhieda ta' importanza kbira għax-xurina biċċar li Santa Rita tassew għexet u li kellha l-ferita tax-xewka fuq ġbina. Imbagħad dokumenti importanti ukoll huma l-parċmini li fuqhom in-notar Domenico Di Angelo kien breqqa kbira jirreġistra l-mirakli li għamlet Santa Rita. L-oriġinali ma kienx instab, iżda teżisti parti kkupjata ta' dak li nkiteb min-notar. Fil-fatt, din il-parti kienet intużat bħala xhieda waqt il-proċess kanoniku tal-qaddisa li kien sar fis-sena 1626. Teżisti wkoll biografija famuża miktuba mill-Agostinjan Patri Agostin Cavallucci fl-1610. Din inkitbet 163 sena wara mewta. Fiha nsibu ġabra tas-sew voluminuża, ġifri ta' volum kbir, ta' ġrajiet u tradizzjonijiet popolari frott il-ħolqien tad-devoti kollha flimkien li juruna b'mod ċar kif tispikka il-ħajja mimlija sagrifiċċji tal-qaddisa. Patri Damaso Trapp OSA Agostinjan kien kiteb u ġabar għad ta' dokumenti mill-monasteru ta' Santa Rita ta' Kaxxja fis-sena 1968. Dawn jikkonsistu f'4 volumi bl-isem Dokumentazzjoni Ritjana Antika. F'dawn il-volumi nistgħu nsibu l-biċċa l-kbira tal-fatti tal-proċess tal-beatifikazzjoni ta' Santa Rita li kif għedna kien sar fis-sena 1626. Fi żmienna nistgħu napprezzaw ukoll ir-riċerka dedikata u estensiva ta' ċerti studjużi li fija nsibu u naraw xogħol kbir u metikolus li kien sar biex jinġabru dawn id-dokumenti f'arkivi dwar il-ħajja ta' Santa Rita u l-Agostinjani. Xogħol ieħor sar minn diversi persuni bħal Giorgetti Sabatini mill-Ordni Agostinjan ta' Kaxxja. Dan ix-xogħol estensiv fejn inkitbu dati storiċi fil-ħajja ta' Santa Rita ġew miġbura fl-lista mqassra sejħula Rita ta' Kaxxja bej storja u tradizzjoni. Dan kollu nistgħu nqisuh bħala enċiklopedija storika fil-qosor dwar Santa Rita. Għaldaqstant, għalkemm id-dokumenti
kif stqarrejna qabel huma ftit, imma huma miżudin b'tarif li jenna narfu il-kobor ta' din il-mara. Mara ta' umiltà u tjubija kbira. Mara li jexet bħarsita fuq Ġesu imsallab u b'kuraġġ soffrit billi ħadet sem fil-passjoni ta' Ġesu tant li sal-aħħar nifs ta' ħajjita ġarret fuq ġbina il-ferita li ħarġet mill-kuruna tax-xewk ta' Ġesu. F'dan il-ktieb eżis semmija aħna ser inħarsu lejn id-dokumenti fatwali li huma ta' fatti veri u noħorġu tarif importanti minnhom u bekk nippruvaw nagħtu valur serju u mistħoq lill-istorja u t-tradizzjoni. Issa għalkemm importanti aħna sa nitwarbu billi niffukaw u nagħtu importanza żejda lil-la tal-mirakli li wettqet il-qaddisa għalkemm dawn huma b'xi mod importanti. Imma aħna se nippruvaw aktar infasslu dan il-ktieb lil qarreju lilek li qed tisma' il-messaġġ li trid tagħtina din il-qaddisa tassew kbira, qaddisa li rebħet il-qlub ta' tant devoti imxerdin madwar id-dinja kollha. Fit-triq tal-qdusija nisranija. Qaddisu l-bniedem li jkun maġun fl-imħabba lejn Alla u l-proxmu sakemm imut. Ħadd ma jitwieled qaddis, iżda wieħed jista' jsir qaddis matul il-mixja ta' ħajtu. Il-qdusija hija riżultat ta' mixja fil-perseveranza. Fil-quddisa li ssir f'ġieħ Santa Rita insibu diversi siltiet ta' qari li juruna ċar il-kobor tal-qdusija ta' din il-mara straordinarja. L-ewwel silta hija meħuda mill-ktieb tal-Proverbi kapitlu 2 versi 1 sa 15 li fiha nsibu kliem ta' twissija lill-ulied u Rita bħala omm eżemplari kienet impenjata fl-edukazzjoni sfiqa ta' wlieda li titlob u ssejjaħ il-erf. Nisimgħu il-qari. Ibni, jekk inti tilqa' kliemi u taħżen ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħti widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad inti tifhem il-ħaq u s-sewwa u timxi f'kull triq li tajba. Għax l-erf jidħollok f'moħħok u t-tarif ikun l-għaxqa ta' qalbek. Il-għaqal jasses fuqek, il-fema tajba tħarsek, teħilsek minn triq il-ħażen, min nies ta' klim il-għawġ li tilfu it-triq it-tajba
biex jimxu f'toroq mudlama li lena tagħhom jagħmlu il-ħażen. Nies li triqthom imawġa u l-mixi tagħhom barra mit-triq. Nisimaw it-tieni qari li jsir fil-Qudiesa ta' Santa Rita huwa mill-Littra ta' San Pawl lir-Rumani kapitlu 12 versi 17 sa 21. U hawnhekk San Pawl jagħti importanza kbira lil imħabba imma ta' veru. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa. U San Pawl ikompli jisħaq u jgħid. Issa llum Pawlu sa jisħaq u jgħid dan kollu li ġej lili u lilek. Ara se jgħidilna, tħallux il-ħrara tagħkom tibred. Tħeġġu fl-ispirtu, servu lil mulej, ifirħu bit-tama, stabru fil-hem, itolbu bla waqfin. Aqsmu ġigitkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqaw f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki u troddu lil ħadd deni b'deni. Jekk jista' jkun, sakemm ikun ġej minkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvendikawx ruħkom bidejkom imma ħallu l-kollha ta' Alla tagħmel hi. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Namlu attenzjoni għat-tielet qari meħud mill-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 15 versi 1 sa 14 li jgħidilna li aħna nistgħu namlu l-frott, simgħuha, nistgħu namlu l-frott jekk inkunu maqudin ma' Alla u ma' Kristu bħala fera imwaħla mad-dilja. Jien id-dilja vera u intom il-frija jgħid il-Vanġelu. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijaj bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbibu. Intom ħbibi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. U f'dawn it-tlet siltiet eżis semmija insibu l-programm li fuq u Rita faslet ħajjita kollha. Se jekk Alla jrid fil-programm li jmiss naraw kif Rita verament faslet ħajjita ta' bilħaq fuq dawn is-siltiet.
Insadittant nixtieq insellem u nirringrazzjak tal-li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season.